Fil-preżenza ta' numru ta' bdoti tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru ġie firmat l-aħħar minn 5 ftehimiet kollettivi li ġew innegozjati mal-ħaddiema tal-Air Malta. Il-qbil mal-bdoti għal 5 snin li ġejjin intlaħaq wara laqat intensivi u negozjati fit-tul li ma kienu faċli xejn, għalkemm dejjem inħasset ir-rieda li jintlaħaq kompromess. Sodisfat biż-żidiet offruti u bil-pakkett finali, il-kaptan u president tal-Alpa James Fenech qal li issa hemm ftehim li jikkuntenta lil kulħadd. L-Alpa kuntent bih, il-membri kuntenti bih, da għadda 90% ta' nies votaw favorih. Huwa pakket tajb bilanċat u tajb. Fil-konferenza li matula natat id-daqqa ta' pinna li se tfisser paġna ġdida għall-Air Malta, intqal li taqliba radikali kienet tikkonċerna l-fatt li l-bdoti iridu jibdew jaħdmu prattiċi ta' xogħol skont standards fl-industrija tal-avjazzjoni internazzjonali, li jfisser li jżidu s-sigħat, jitħallsu iżjed u fl-istess waqt jingħataw assigurazzjoni ta' mistrieħ adekwat. Il-President Emeritu George Abela li mexxa n-negozjati iddeskriva l-aħħar ftehim milħuq bħala l-ewwel pass għall-Air Malta biex filwaqt li tkompli tikber ikollha ħaddiema regolati bis-stabbiltà. Il-komunità Maltija tal-piloti għandek esperjenza vasta ta' piloti li taru l-fuq 15,000 sija, ġifieri f'dawk li huma safety standards l-Air Malta għandha verament biex tiftaħar bil-piloti tagħha. Fil-ftehim kollettiv hemm ukoll miżuri li jmorru lil mill-pagi u prattiċi tax-xogħol. Innovazzjoni ġdida li daħlet fil-ftehim kollettiv bilan li toffri aktar sigurtà lil bdoti hija il-flight data li permezz ta' voice recorders se tara l-ġbir informazzjoni fil-cockpit fil-ħin ta' titjira. Policy ġdida li ħloqna wkoll f'dal-ftehim kollettiv ta' Just Culture Policy, ġifieri mhux li nippunik imma li nikkoreġik. Ħalli dejjem inkabru aħna is-safety abbord. Biex f'kuntest ta' gburija nazzjonali li fuq sidierhom iġorru l-ġwiena tal-linja tal-ajru Maltija, il-bdoti jinsabu entużjasti li jaħdmu aktar, ħalli l-Air Malta iżżid il-produttività u l-effiċjenza. Il-piloti jieħdu gost jitiru, iktar ma nagħmlu sigħat iktar nieħdu gost, iktar ma tikber il-kumpanija iktar nieħdu gost, iktar hemm futur. Biex issa li ġew issiġillati l-5 ftehimiet kollettivi, il-linja tal-ajru Maltija ingħatat l-għodda meħtieġa biex tkun tista' tiffoka fuq pjan strateġiku li għandu jwassal għal tkabbir u profitti għall-Air Malta.